L-Awditur Ġenerali qed jinvestiga jekk dawn l-uffiċjali jew eks-uffiċjali tal-Ene Malta kisrux ir-regolamenti dwar il-kuntratti pubbliċi billi għaddew informazzjoni dwar il-Power Station b'mod li preferew il-BWSC rappreżentata minn Joseph Mizzi. L-Awditur Nazzjonali qed jinvestiga wkoll jekk dawn l-uffiċjali jew eks-uffiċjali tal-Ene Malta għaddew xtarif lill-BWSC dwar kumpaniji oħra li kienu qed jikkompetu għall-istess kuntratt tal-Power Station. One News raqat ta' dokumenti miktuba fl-aħħar 4 snin fejn Joseph Mizzi jiftaħar mal-BWSC kemm għandu kuntatti tajbin fl-Ene Malta u li jinformaw qabel oħrajn xi jkun għaddej biex ikun f'pożizzjoni tajba li jirbaħ il-kuntratt. One News ra dokumenti fejn Joseph Mizzi jgħid lill-BWSC b'tarif tekniku dwar il-kuntratt li kumpaniji oħra kien qatt ma kellhomx meta hu kien diġà kisbu minn nies tekniċi fl-Ene Malta. Il-korporazzjoni kienet ħatret tekniċi biex ifasslu d-dettalji tal-kuntratt. Joseph Mizzi uża l-kuntatti tiegħu biex jikseb dan it-tarif u kien jirranġa biex uffiċjali tal-BWSC jiltaqgħu mal-kuntatti tiegħu fl-Ene Malta f'laqgħat segreti il-barra mill-bini tal-korporazzjoni.